Mela, fil-Vox Pop kien hemm xi ħadd li qal di kollha business. Issa aħna jilna ħafna nisimgħuha u ċemplulna ħafna nies l-uffiċċju jgħidulna u għamilna daqsxejn ta' investigazzjoni għaliex verament anke ma kienx qed jistennija, in-nies indunaw li l-affarijiet kienu qed jolew, affarijiet bħal maskri u disinfectants kienu qed jolew. Aħna għamilna dal-esperiment il-ġimgħa. Dan huwa mhux ħanur id-ditta tiegħu bot ta' disinfettant. Normali ssib tixtrih minn spiżeriji u ħafna postijiet oħra. Dan il-bot li għandi f'idejja xtrajnieh nhar it-tnejn u xtrajnieh €4.50. Għax konna nafu li probabilment se jola. L-erba erġajna morna posti ieħor xtrajna wieħed eżatt bħalu identiku. Di darba kien 580. Nar l-erba dan, rażeran dan ġifieri li għadda. Il-ħamis l-għada xtrajna ieħor u kien €12. Professur, ma jistgħux tagħmlu xi ħaġa biex tikkontrollaw għadha għax issifhimni kull min għandu maskra kien tiswa 30 cents ħajġibha tiswa €3. €10, 10. Jew €10. Da ser, issa tista' tagħmel biex tikkontrollawha. Infatti aħna li għamilna hija mill-bidunet tal-meta smajna b'dak kollu li qed jiġri, aħna issopponejna x'ħaj jiġri tajjeb li għandek żewġ aspetti. L-iktar waħda problema hija li ma ssibx tixtri għaliex inti kollok id-dinja kollha qiegħda tipprova ssib dawn risorsi u aħna għandna l-obbligu li nipproteġu l-healthcare workers tagħna, allura ridna li jkollna l-ilbis protettiv. U wkoll li inti taf li ħojjolew il-prezzijiet. Infatti aħna kif bdiet investejna billi għamilna extra stockpiling ta' dan il-PPE u hekk irnexxielna li aħna nakkwistaw dak li għandna